bħal kull ħaġa, sar kien hemm evolviment. Per eżempju, qabel. L-evolviment huwa inċentivat minn xi ħaġa. Għandek eżempju, fi żmieni kemm kien hemm min jitgħallem l-iskola. Fi żmieni kellek il-kappillan tar-raħal, kellek it-tabib l-iktar, jgħidulek huma bon fatt. Illum inti tiċċallenġja lil kulħadd. Inti llum ċert jekk ikellmek spettu tal-polizzi tidħol fuq il-laptop tiegħek u tiċċekkja l-liġi qed forsi qed jikwotalek u tiċċallenġjah. Dak iż-żmien ma kienx hemm dak li jgħidlek spettur qed ikellmek Alla. Biex qed ngħidlek kummissarju ta' il-ħajja nbidlet l-influss ta' nies barranin li kellna mhix bil-forsi illegal qed nitkellmu anke t-turiżmu. Kemm importajna kulturi differenti li sawruna dawn il-karattru tal-lum li aħna dawn ħafna kulturi u tradizzjoniet li daħħalna mal-partner 20 sena kważi nitilqu. Fejn kienu 30 sena ilu kien jeżistu dawn. Mhux qed ngħid ħażin u mhux qed ngħidu tajjeb. Jien qed ngħid kif inbidlet il-ħajja mal-milja ta' żmien. Jiena naħseb li hemm ċertu affarijiet li huma valuri li ngħadni nħaddan ħafna sal-lum u sibhom importanti ħafna. Ġifieri u nħossni kważi ħuta barra mill-ilma li daqshekk għandi reverenza għall-istituzzjoni tal-familja, għall-verità, għall-onestà, għall-integrità, għall-rispett ta' ċertu uffiċċji, eċetera, eċetera. Però mbagħad nemmen ukoll li hemm ċertu affarijiet li pereżempju semmejt int li meta kieku jkellimni pulizija u speċa jgħidli isma' inti qed tikser liġi hekk u hekk. Naħseb li hija ħaġa tajba li jiena bħala ċittadin inkun ma'mmar bl-għarfien biex inkun ċert li dan mhux qed jabbuża mill-uniformi tiegħu. Jien tajba jew ħażina, jien ngħidlek kif inbidlet il-ħajja. X'inti dik id-domanda tiegħek, mhix qed nikkontesta li kollox sar tajjeb jew kollox sar ħażin, ta' tqul le. Imma jekk titfa' kollox fil-bilanċ x'taħseb? Jibbala naqbel miegħek hemm it-tajba u mill-ħażin, però forsi jista' jkun li ċiviltà tagħna, ċittadini tagħna, nasbi jkollu li kont nippreferi l-ħajja ta' dak iż-żmien. Kont nara iktar miġbura, nifirħu bix-xejn. Illum kont saret wisq materjali. Illum tnejn għadhom jiltaqgħu l-ewwel ħaġa li ħajarmaw darhom, jiridu lesta minn kollox. Mhux kapaċi jistennew. Jiena għandi dar, imma first things first fil-ħajja ġew nitfal, ma stajx nagħmel biex tifhimni. Jien naf l-isbaħ ċina, ma stajx nagħmel l-isbaħ hekk, l-isbaħ kamra tal-pranzu, kellhom ħinhom sakemm ġew daw. Ma stajx nagħmel safra, illum ejja nkunu onesti, l-ewwel kopja, l-ewwel ħaġa li tagħmel l-isbaħ safra. Il-qara jgħid illum jaffordjaw, fi żmienna ma konniex naffordjaw hekk, kellek il-priorities. Tajba, ħażina, pereżempju kellek il-valur qabel li mara tibqa' d-dar. Ħafna drabi tiddedika ruħha għall-familja. Naħseb wis probabbli l-mama tiegħek hekk trabbejt inti. Jekk ma trabbejtx inti, imma ta' qabel għażur. Kien hemm fażi u kien hemm fażi. Imma aħna ta' żmienna il-mama tagħna kienet mara tad-dar. Illum jekk imur nistaqsil dik u li wara l-iskola tal-met tgħidli x'inhu nitlaq il-professjoni u jekk il-partner ma jibqa' ġejtini, u raġel ma jibqa' ġejtini, jekk il-bħajja nbidlet. Il-problema f'dik iċ-ċirkostanza hija li maċċem mażla jena nsiba fis-sens li jekk mara llum tixtieq tibqa' d-dar żiggi, tant hemm spejjeż li huwa impossibbli li mara trabbi r-raġel diment li r-raġel ma jkunx. Dak waħda mir-raġunijiet li l-ċirkostanzi resquna wkoll lejn id-dikteb ta' ħajja kif qed tgħid tajjeb inti llum. Huwa diffiċli kopja li jaħdem wieħed biss u mhux it-tnejn li huma. Għandek raġun, huwa diffiċli forsi tixtri post minn paga waħda llum u trabbi tfal. Huwa impossibbli. Fisminna grazzi Alla bidbatija wkoll konna nagħmlu għamma. Allura anki tfal issa ma fiha xejn daqshekk ġew mill-iskola sabu l-ommhom. Le, żgur li xaġa. Kien hemm ċertu valuri. Illum tara tfal ma fiha xejn daqshekk ta' ġew mill-iskola tara jiftaħ il-bieb u biċċavetta ta' qed nitkellmu fuq 6 snin, 7 snin ta'. Tajjeb, ħażin. Jien naħseb ħażin. Inti x'taħseb tajjeb ħażin? Jiena li ħażin, kemm sabiħ li jsib li mħabba tal-oms, kemm sabiħ li jsib la tħuna du ġejda t-tifel mill-iskola, kemm sabiħ li jsib li mħabba tal-ġenituri tiegħu. Mhux waħdu. Mbagħad forsi daħlet l-ommu jew daħlet il-missier, forsi mdejqa għax ħabtet wiċċa ma xi ħaġa fuq ix-xogħol u forsi mdejjaq fuq ix-xogħol ma jitkellmux, ommu missieru tnejn mumja,
Biex ħanejlek un battal u l-okkazjoni li kollhom għal ħarsqat forsi jisibu ken oħra ta' mħabba. Ma rridx nasal dik il-konklużjoni. Imma kemm il-darba jiġri hekk. Nkunu onesti. Ħafna miż-żwieġi tal-ix inkisru llum. Issa tajjeb, ħażin. Kollox fih tajjeb u kollox fih ħażin tiegħu. Mela, tlaqna?